Is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Rebecca Buttigieg nediet l-ewwel strateġija ta' pajjiżna kontra it-traffikar tal-bniedem li tfasslet f'kollaborazzjoni mill-qrib ma' esperti tal-Kunsill tal-Ewropa fi programm kofinanzjat mill-fondi tal-Unjoni Ewropea. Buttigieg qalet li l-istrateġija flimkien ma' pjantazzjoni imsejsa fuq 5 pilastri li jipprovdu għat-tisħiħ tal-ġlieda u l-prevenzjoni ta' dan ir-reat serju kif ukoll appoġġ għal dawk li jinqabdu bħala vittmi ta' ċiriki ta' kriminalità organizzata. Ir-riżulta li fl-aħħar 5 snin ġew identifikati mal-50 vittma ta' traffikar uman f'pajjiżna, inkluż 3 Maltin stess, bil-każi l-aktar komuni jkunu assoċjati ma' skopijiet ta' prostituzzjoni u sfruttament fis-suq tax-xogħol. Is-Segretarju Parlamentari qalet kif l-impenn tal-Gvern f'dan ir-rigward se jkompli jiżdied bl-istess strateġija u tibdil leġislattiv u amministrattiv fis-7 snin li ġejjin. Fil-fatt twaqqaf kumitat interministerjali li se jkun qed iwettaq azzjonijiet meħtieġa isegwu l-implementazzjoni tal-istrateġija u jara li pajjiżna ikollu l-aħjar prattiċi fil-qasam kemm biex it-traffikanti jiffaċċjaw il-ġustizzja u biex tingħata l-għajnuna meħtieġa lill-vittmi. Dwar dan tkellimna wkoll ma' Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja li fis-snin li għaddew ukoll ħadu sehem fil-proċess ta' konsultazzjoni relatat. Dimna kollha flimkien biex nikkumbattu iżjed it-traffikar uman kemm fuq l-ibra tagħna u minn fejn ikun ġej, kif ukoll fil-gżejjer tagħna li jista' jkun hemm traffikar fil-gżejjer tagħna u kif nistgħu ngħinu lill-vittmi tat traffikar. Waqt li semmiet li l-proċess jkompli għaddej anke ma' qdiet mhux governattivi u setturi li jistgħu jkunu involuti, is-Segretarju Parlamentari Buttigieg qalet li fl-aħħar 3 snin id-Direttorat ta' Drittijiet tal-Bniedem ħa diversi inizjattivi biex isaħħaħ il-kapaċitajiet tiegħu, inkluż b'taħriġ lill-uffiċjali pubbliċi u kampanji ta' għarfien għall-pubbliku. Fl-2018 il-Gvern ta' prova ta' determinazzjoni tiegħu billi emenda l-liġi relattiva biex żied il-pieni minn minimu ta' 4 snin għal 6 snin ħabs għal min jinstab ħati ta' traffikar u diġà kien hemm sentenzi fil-qorti li jirriflettu dan. Din hija l-ewwel strateġija nazzjonali li qed inniedu bħala Gvern biex b'mod aktar effettiv nikkonsolidaw il-ħidma li qed jagħmlu l-entitajiet rispettivi sabiex niġġieldu l-pjaga ta' traffikar tal-bnedmin. Għaldaqstant b'din l-istrateġija se nkunu qed nagħmlu ħilitna kollha nżidu l-impenn tagħna bħala Gvern biex nipprevjenu milli jkun hawn aktar vittmi ta' traffikar tal-bniedem, ikun hemm aktar prosekuzzjonijiet effettivi u finalment ikun hemm appoġġ aktar sostanzjali lill-vittmi. Għaldaqstant bħala Gvern se nkomplu nsaħħu l-ħidma tagħna sabiex nirrispettaw dejjem id-drittijiet tal-bniedem.